Waqt iż-żewġ laqgħat li Anġlu Farrugia kellu maż-żewġ unions huwa tkellem fost oħrajn dwar it-tkabbir tax-xogħol u l-problema tal-prekarjat. L-ewwel żjara kienet fil-kwartieri tal-Union ħaddiema Magħqudin fejn Joseph Vella, l-President tal-Union, tkellem dwar l-andament tax-xogħol f'pajjiżna meta mqabbel ma' pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea. Anġlu Farrugia u Joseph Vella qablu li l-ħaddiema għandhom jiġu involuti fiktar taħriġ biex bekk jitjieb il-livell fis-settur industrijali. Sa dan it-tant li speaker kellu t-tieni laqgħa din id-darba fil-kwartieri tal-General Workers Union fejn hemmhekk huwa tkellem mas-Segretarju Ġenerali Tony Zarb u rappreżentanti mill-Union. Tony Zarb ippreżenta rapport dwar il-prekarjat lill-Speaker u esprima l-ħsieb tiegħu dwar ix-xogħol prekarju f'pajjiżna u fisser din is-sitwazzjoni bħala waħda serja b'effett negattiv fuq il-familji li qed jesperjenzaw il-prekarjat. Min-naħa tiegħu Anġlu Farrugia qal li mindu laħaq Speaker huwa ltaqa' biss mhux mal-awtoritajiet iżda wkoll mal-korpi kostitwiti u l-pubbliku ġenerali. Anġlu Farrugia kkonkluda billi qal li l-ħidma tiegħu ħadd tkompli fi żmien li ġej b'ħidma parlamentari effettiva li tiffaċilita parteċipazzjoni miż-żewġ naħat tal-Kamra, is-soċjetà ċivili u unions involuti bla ewlieni jkun li jkabbar ix-xogħol f'pajjiżna.